Il-Gvern ħareġ trionfanti bir-retorika solita tiegħu iżda il-verità hi li ħadd ma jista' jħassar jew jikteb mill-ġdid id-deċiżjonijiet ċari tal-Qrati Maltin meta ddikjaraw li d-deal ta' Vital Su Stewart kien frodi u kollużjoni bejn l-ogħla esponenti tal-Gvern u l-barranin li ġew fdati bl-isptarijiet. Din hija l-analiżi tal-Malta Independent on Sunday li tqatta biċċiet il-propaganda kollha tal-Labour bil-ġurnal jinsisti li l-Gvern qed jipprova jagħmel cover-up tal-oxxenitajiet tiegħu stess. Apparti minn hekk l-Independent tajt li jagħmel kemm jagħmel tentattiv il-Gvern biex jiddikjara dan il-każ kapitlu magħluq ma jistax jiddikjara l-innoċenza tiegħu. Dan għaliex kien il-Labour li approva dan id-deal u baqa' jimpala l-miljuni kull sena. Fuq kollox ir-rapport stess tal-arbitraġġ jindika swed fuq l-abjad li l-poplu Malti huwa l-akbar tellif minn dan l-iskandlu. Anke l-editorjal tal-Malta Today juża kliem iebes ħafna u jitfa' dawl fuq kemm kienet kbira din is-serqa minn flus il-poplu. Bil-famużi 400 miljun euro isiru 488 miljuni li l-Gvern prova jirkupra iżda falla. U minflok Roberta Bela u Jonathan Attard ħarġu jiskużaw ruħhom għal dan il-falliment ħarġu jispinjaw storja differenti. Mhux hekk biss, jgħid dan l-editorjal, kellhom l-ardir li waħlu fid-deputat Adrian Dalija l-falliment kolossali tagħhom, xi ħaġa li l-Malta Today tittimbra bħala redikola. Il-Gazzetta tinsisti li Malta tilfet u l-ebda ammont ta' spin mhu se jbiddel dan il-fatt.